Pajjiżna qed jiddiskrimina kontra l-persuni b'diżabilità meta jitqasmu d-donazzjonijiet tal-organi qalu n-nies li jaħdmu fil-qrib ta' dawn il-persuni. Oħrajn qalu li minħabba raġunijiet ta' flus persuni b'diżabilità mhux qed jintbagħtu għall-operazzjonijiet barra minn Malta. Persuni neqsin mid-dawl għadhom qed jistennew li l-gvern jagħtihom appuntament biex jiddiskutu r-riforma fit-trasport pubbliku. Min-naħa l-oħra jekk persuna b'diżabilità intellettwali ma tattendix l-iskola ma jiġri xejn, filwaqt li persuna oħra qalet li teżisti diskriminazzjoni kontra dawk li ma jifilħux iħallsu għal ċertu servizzi bħal respite. Dawn l-ilmenti saru minn persuni li jaħdmu mal-persuni b'diżabilità f'laqgħa li huma kellhom mal-mexxej Laburista bitħejja l-manifest elettorali tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-persuni b'diżabilità u mhux il-burokrazija għandha tkun fiċ-ċentru ta' ħajja dawn in-nies. Dan fil-waqt li s-servizz għandu jkun adattat tal-persuna u mhux il-persuna tadatta s-servizz. Joseph Muscat qal li għandhom jiżdiedu servizzi ġodda b'accountability bis-serjetà.